Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-kol. Il-Madonna ġibitna ħdejn bina Ġesu. U dal-għodu qed nifakru dak li kien qed jiġri f'Malta 36 sen ilu. Żarna Papa Qaddis, żaru kol dan il-post. Qed nitkellmu minn San Giovanni Pawlu it-Tieni. Ejjew nfakru din il-ġrajja għażiża u ejjew nkomplu naqtu il-frott tas-sejħa li għamlilna kull darba li niġu hawnhekk f'dal post f'riġlejn il-Madonna. B'umiltà nitolbu maħfra minn dnubietna biex nitħejjew tajjeb għal misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox li l-kom ħuti li jiena nibta ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha, u li l-kom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla intwassalt il-poplu Ingliż għal-Vanġelu bil-predikazzjoni tal-Isqof Sant Wistin minn Canterbury. Għamel li l-Knisja tiegħek tilqa' dejjem il-messaġġ tal-Vanġelu bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel littra ta' San Pietru Apostlu. Eżies, kunu għafu li intom kontu mifdija mill-ħajja tagħkom firħa li ħadtu mingħand missirijietkom. Mhux b'xi ħaġa li tintemm bħalma hi l-fidda jew id-deb, imma bid-demm għażiż ta' Kristu, li kien bħal ħaruf bla għajb u bla teba. U kien ippredestinat sa minn qabel ma saret id-dinja, imma der fl-aħħar ta' żminijiet minħabba fikom. Bih intom temnu falla li qajmu mill-imwiet u li taħ il-glorja. Hekk il-fidi tagħkom hi wkoll it-tama falla. Intom naddaftu rwieħkom billi qattu għall-kelma tal-verità biex ikollkom l-imħabba sinċira tal-aħwa. Ħobbu lil xulxin b'qalbkom kollha u bil-qawwa kollha. Ma twelittux mill-ġdid minn nisel li jitħassar, imma minn nisel li ma jitħassarx, bis-saħħa tal-kelma ta' Alla li tgħix u tibqa' għal dejjem. Għax kull bniedem hu bħal ħaxix u l-glorja tiegħu kollha bħal ward ir-raba. Il-ħaxix jinxef u l-ward jaqa', imma l-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Din hi l-kelma tal-Evanġelu li kien imxandar lilkom. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu, sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħal l-Alla tiegħek Sion u jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbirek ġewwa fik l-uliedek. U jqiegħed fi sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħi xebbak u jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. U jxandar kelmtu lil Ġakob il-liġijiet u d-digriti tiegħu l-Iżrael. Ma għamel hekk ma ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu.
kantaw flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Bin il-bniedem ġi biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Alleluja, alleluja, alleluja. Aħna tilgħan Ġerusalem u bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien id-dixxipli kienu mexjin fit-triq tilgħan lejn Ġerusalem u Ġesu kien miexi qudiemhom u huma kienu maġbin u l-oħrajn li kienu mexji warajhom kienu imbeżżajn. Reġa' sejjaħ il-12 ħdejh u beda jgħidilhom x'kien se jgħaddi minn għalih. Ara, issa aħna tilgħan Ġerusalem u bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba li jaqtawilu għal-mewt u jerħuh f'idejn il-pagani. Daw imbagħad jiddieħku bih, jobsqulu fuqu, jagħtuh is-swat u joqtluh u wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Ġagbu Ġwanni u Lied Zebedew resqu lejhu qalulu Mgħallem, dak li se nitolbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħmlilkom staqsihom u huma weġbuh. Ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titamdu bil-magħmudija li bija se nitammet jien? Għandna qalulu. Mbagħad qalilhom Ġesu, il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh iva u titamdu wkoll bil-magħmudija li bija se nitammet jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra meta semgħu dan saħħnu għal Ġagbu u għal Ġwanni. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom, tafu intom, dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-kbarat tagħhom iħaddmu bis-seta tagħhom fuqhom. Foskom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir foskom għandu jkun għaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel foskom għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Dalgħodu xi ftit kmieni ġiet persuna mal-ħafna pellegrini li jkunaw u li jiġu l-Entapinu u qalt li hekk, qalt li qatt ma nisma' qudiesa, qatt ma nisma' l-kelma talla u dik il-kelma ma tolqotniex. U dalgħodu wkoll kellna kelma li lilna tagħmlilna ħafna kuraġġ, tagħmlilna ħafna faraġġ. X'ħin jiġi San Pietru biex jikteb lill-komunità tiegħu jgħidilhom hekk u qed jgħidha lilna, taqtgħux qalbkom. Intom mifdijin bid-dem ta' Kristu. Jiġifieri, il-prezz tal-fidwa Ġesu ħallsu għalina, fdina ma naqtgħux qalbna u mbagħad ikompli jgħid hekk fir-rigward ta' dik li qalt li dik il-persuna dalgħodu.
il-ħaxix, il-wart tar-raba jinxef. Il-wart jaqa'. Issa dejjem ftakru, imma l-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. X'inhi din il-kelma għal dejjem? Aħna li tant imwaħħlin mal-affarijiet ta' nisfel, mal-affarijiet tal-art. U jien ħsibt li nieħu ftit kelmiet minn ġrajja storika li nkitbet bitri prezzjużi f'da santwarju ta' Pinu, propju bħal bieraħ. Għaddew laqqas temmen, għaddew 36 sena. 36 sena minn din il-ġrajja li seħet fl-1990. Kien il-jum tas-Sibt. U ġi żurna Papa illum qaddis, Giovanni Paolo II. Providenzjalment, mhux b'kombinazzjoni, l-ewwel qudiesa li għamel f'Malta u Għawdex kellha tkun ta' Pinu. U jgħidilnek, ħanerġgħu nġeddu ftit il-memorja. Fl-ewwel qudiesa li qed niċċelebra minn mindu wasalt Malta, u qed jgħid qed niċċelebra ta' Pinu, qed irrotħajr għal ħafna barkiet li Alla xeħet fuqkom, li Alla xeħet il-poplu ta' dawn il-gżejjer. Sa minn meta l-Apostlu missierna San Pawl għal l-ewwel darba priedka l-Vanġelu. Ara, il-weraq u l-wart jinxfu u jgħaddu, ma l-kelma tibqa'. Mbagħad jgħidilna 3 kelmiet, anzi jagħmel 3 mistoqsijiet u nkomplu l-quddiesa. Isimgħuha manki intom li qegħdin isseguna mid-dar. Għaliex dal-Papa Qaddis mess il-qalb tal-familja Maltija. Isimgħu x'qalilna. Kemm il-darba fil-familji tagħkom ħassejtu li intom bla saħħa quddiem sitwazzjonijiet li jweġġowkom u li jidhru li ma tistgħux issolvuhom. Mhux vera din? Kemm il-darba. It-tieni. Kemm nies isibu li hija ġlieda kontinwa biex jaħfru il-piki li ilhom snin, jew biex jaħfru emozzjonijiet li jkunu daħlu l-ġewwa ħafna. Issibu ġo fikom emozzjonijiet ta' rabja, ta' mibeda, ta' ejra. Din it-tieni domanda li San Giovanni Paolo II qed jgħid lilna il-familja ta' Alla li tinġabar ukoll hawnhekk f'ta' Pinu għax da' diskors għamlu mhux b'kombinazzjoni ma b'mod providenzjali. Kellu jagħmel l-ewwel qudiesa hawnhekk ta' Pinu u fil-priedka jerġa' jgħidilna kemm hawn nies li għandhom xewqa disprata biex xi ħadd maħbub, forsi jkunu ulied, jitlaq mod ta' ħajja jew azzjonijiet li jafu li qegħdin iwasslu għat-tiġrif. Kemm jiġu nies hawnhekk rabbejnihom sew Fader ma jridux jafu balla. Rabbejnihom sewwa, kellu raġun. L-aħħar domanda. Kemm drabi aħna inħossu għal xi ħadd li jkun maqbud fit-taqbid tawġieħ mentali, li jkun qed iġor dwejja qares li ma jkun jaraf ebda konsolazzjoni. Kellu raġun għalina li niġu nsibu l-faraġ f'riġlejn il-Madonna. Fl-aħħar jgħidilna għamlu dak li tgħidilkom hu, għamlu dak li tgħidilkom f'riġlejn il-Madonna, b'mod speċjali quddiem din il-patruna tal-familji Nsara u ta' dawn il-Gżejjer Maltin u Għawċin. Ejjew inkunu fiduċjużi b'imħabba ta'hom li laqgħet naqsitna u laqqasi qatt ser tonqosna fl-imħabba kbira. U aħna nagħlqu hekk din ir-riflessjoni ta' din il-kelma li tibqa' meta fit-talb ngħidula Marija Santissima, uri li inti omna.
u jiddur lejna u tgħidilna u intom uruni u kista jkun bil-fatti li intom uliedi. Irresqu issa t-talbit tagħna bl-interċessjoni ta' dan il-qaddis San Giovanni Pawlu II. L-ewwel talba tkun għal Papa Leon. Għadu kemm tagħna kidba importanti l-ewwel waħda tiegħu bħala enċiklika marbuta ma' l-artificial intelligence. Il-Knisja diġà qed tantiċipa kif għandna inħadmu din l-għodda bil-pożittiv u n-negattiv. Il-pożittiv inħadmuh u n-negattiv neskluduh. Nitolbu għall-isqof tagħna Anton li tant jaħdem għall-familji. Nitolbu għas-saċerdoti l-aktar dawk it-tnejn li ġew ordnati nhar il-ġimgħa li għaddiet. U issa nibdew nitolbu għal żewġ żgħażagħ. Wieħed mill-parroċċja taż-Żebbuġ u l-ieħor mill-parroċċja tax-Xara li se jiġu ordnati d-djakni fit-ftit tal-ġranet. U nitolbu ħafna għal vokazzjonijiet reliġjużi, missjonarji u saċerdotali. Nitolbu is-smana. Tolbu għas-sisters li jaqdu f'dan is-santwarju u r-reliġjużi l-oħra. Għandna ħafna reliġjużi jiġu hawnhekk, subin u bniet, patrijiet li jiġu għal-qrar u sorijiet oħra li jgħinuna biex nilqgħu n-nies il-ħafna pellegrini li jiġu bil-gżuz. Hekk nitolbu biex dan il-post jibqa' jmiss il-qalb skont l-intenzjoni ta' San Giovanni Pawlu II. Nitolbu għal dawk li qalulna nitolbu għalihom. Għandna trabi żgħar, għandna xi ħadd li tilef il xi ħadd ta' għażiż, għandna familji li għaddejjin mill-maltemp. Hekk nitolbu għal dawk li qatgħu qalbhom minn Alla u m'għadhomx jiġu l-Knisja laqqas ta' pinu, m'għadhomx iridu jafu b'Alla, imma Alla jrid jaf bihom. Huma nsewh, imma Alla ma nsihomx. Nitolbu ismana. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Birek dal-ħobs missier ħani mil-qamħ il-bnedmi ma ibnek Kristu Sidna irek ukoll missier dal-kalċi li salva jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Aħna nofrulek mulej is-sagrifiċċju tat-tifħir għat-talb ta' Sant Wistin ta' Canterbury, nofrulek ukoll il-ħajja tagħna kollha kemm hi. Għejn lill-Knisja tiegħek ix-xandar il-kelma tar-rebħa li tibqa' l dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq u niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox.
tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Għax f'Sant Wistin ta' Canterbury li konsagra ruħu għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewiet, jixraq li jinfaħru lilek għal providenza tiegħek tal-aġeb. Bija interġa' sejjaħ il-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u d-dew u d-doni li bijom iż-żejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Osanna fl-ola tas-smewiet, kbirek minn ġej, fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħata u minn raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħajl kalċi. Reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru tiegħek mulej inxalli bil-fer. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Karl u Charles Paċ illi jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamil li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli il-qaddisin kollha fosthom Sant Wistin ta' Canterbury illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna.
اتدخلنيش ازده اهلسنا اهلسنا نطلبك مولاي من كل دني اتينا في الطيبة لنينا تيعك باċi في زميننا هيك نكونوا هيلسا دايم مدنوب ومħarsa من كل inkwiet aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija islim, għatija l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Paċi miegħek. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Sangue di Cristo per la vita eterna. Salma Gesù.
nitolbu. Irċevejna mulej sagramenti qaddisa, għamel jatuna ħeġġa u saħħa biex nimxu dejjem il-qudiem bl-eżempju tal-qawwa apostolika ta' Sant Wistin ta' Canterbury li llum qegħdin nagħmlu t-tifkira tiegħu bi Kristu Sidna. Fl-aħħar tal-qudiesa għal dawk li jixtiequ barra li ngħidu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna hawnhekk, daħlu magħkom dik it-talba qiegħda fuq il-karti sofor u min irid se nagħmlu talba speċjali. Dik hija talba li il-Pellegrini kienu jkantawha lill-Madonna u jgħiduha. Nirringrazzjaw il-Madonna għal dak kollu li tagħmel magħna, partikolarment fl-Erbat, imma jew nitolbu għal xulxejn, jew nieħdu ħsieb xulxejn anke fit-talb. U għalhekk ikun hawn issa qudiesa fl-10, oħra fil-11:15 bl-Ingliż, imbagħad tiftaħ l-adorazzjoni fis-skiet. Dawk li jiġu waqt il-mument li jkun hawn it-turisti u jkunu jridu jidħlu fil-kappella għaddu dejjem fuq in-naħa tax-xelluk għax it-turisti jgħaddu minn triq oħra biex inħallu l-adorazzjoni ssir fil-kwiet u l-ġabra. Fil-qudiesa tal-5 ngħidu t-talb tas-salmi waqt li fis-6:15 nibdew ir-rużarju għall-paċi. Ejdu l-xi ħadd, ġibula mqar il xi ħadd ieħor il-Madonna bil-kuruna tar-rużarju. Imbagħad fit-8 jibda l-mument taż-żgħażagħ. Ħafna minnhom jibqgħu ġejjin sal-10 ta' bil-lejl, gruppi jew individwali jitolbu ħdejn il-Madonna. Il-mulej magħkom. Jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. San Giovanni Paolo it-tieni itlob għalina. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewwa ta' Mejju kanta. Fil-ħlewwa ta' Mejju omtana Marija o kemmi doħlejju dak ismek sabiħ kem toħroġ qawwija din l-elma min qalbna bittama li talbna jatik lak. Intlax tas-sema, intlax tas-sema